ħalli li allegatament daħal jisraq mir-residenza ta' Pascalino Cefaj li fil-passat kellu rekord kriminali, spiċċa jaħrab bidu fidu u biġrieħi gravi f'wiċċu wara li Cefaj jirreżista s-serqa. Fil-fatt Pascalino Cefaj allegatament aggredixxa u weġġa gravi lil Viktor Markovic, serb ta' 39 sena li daħal fir-residenza tiegħu fit-triq il-Madonna ta' Ċiċri fiż-Żebbuċ Għawdex. Il-każ seħ l-erba' għal ħabta ta' nofsinhar. F'din is-seduta iż-żewġ irġiel ġew mixlija separatament. Markovic kien akkużat bidħul sfurzat bl-intenzjoni li jwettaq serqa li kien fil-pussess ta' arma ta' nar fil-ħin li daħal fir-residenza li għamel ħsara fil-proprjetà ta' Cefaj li jeddu u li sar reċidiv. Minnaħa l-oħra Cefaj li għandu 43 sena ġie mixi li weġġa gravi lil Markovic mingħajr l-intenzjoni li joqtlu. Huwa ġie akkużat ukoll li fil-lejl tas-7 ta' Awwissu li għadda darab ħafif lis-sieħba tiegħu waqt inċident b'uxxelatat, eddida b'ġebel u oġġetti bsin oħra, aggredija, għamel ħsara fil-karozza tagħha u kkaġunala biża'. L-avukati difensuri ta' Pascalino Cefaj, Franco De Bono u Charles Merċiqa qalu lil qorti li l-klijent tagħhom kien rieqed meta Markovic daħal fil-proprjetà tiegħu u li kienet jaġixxi biss fuq difiża personali. Minkejja l-oġġezzjonijiet tat-talbiet tal-ħelsien mill-arrest il-maġistrat ta' tilbej lil Cefaj kontra depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Markovic ingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 14,000 euro. L-avukat Joseph Grech kien avukat difensur ta' Markovic. Cefaj jibqa' sinonimu għal diversi reati u darba kien deskritt minn imħallef bħala persuna li terrorizza lil Għawdex.